ftit tard ma ovvjament xorta waħda rridu nuru wiċċna u nagħtu wkoll rendi kont wara telfa ta' derbi illi kif jgħidu t-Taljani anke kaddew 3 sigħat minn spiċċat il-logħba iva bruċa ankora għaliex ovvjament għall-inqas ħanitkellem għalija meta nitlef derbi ovvjament ma nħux pjaċir iżjed mill-logħbiet oħra. Imma ħalli niġu għaddunkwe ukoll ntikom ftit l-opinjoni tiegħi fuq dak kollu li rajna f'din il-logħba Inter 1 Milan 2. It-tema li għażilt għal din it-taħdita qasira kienet rigali, dubji u sfortuni. U ser nispjega għalfejn. Qabel xejn proset lill partitarji Milanisti li qegħdin ukoll jaraw dan il-video għaliex imbagħad irridu nagħtu mertu lir-rebbieħ ħadu l-okkażjonijiet tagħhom huma jiġifieri kellhom ftit ċansijiet fil-fema tiegħi iżda ħadhom ġustament imbagħad rebħu din il-logħba li fil-fema tiegħi l-Inter kellha ħafna minnha, speċjalment fl-ewwel taqsima, il-Milan mbagħad ishom ħadu żied over fit-tieni taqsima anke għax aħna waqajna. Biss il-protagonista huwa dan is-sinjur li qegħdin taraw ħdejja fuq l-isfond Olivier Giroud illi semmejtu l-ħamis waqt il-programm intervista, semmejtu ma' sħabi li kont nara l-logħba magħhom ġewwa l-Inter Club Malta llum, għattilhom il-lejla meant to watch Giroud u sfortunatament il-ground tani raġun Giroud illi meta kien mal-Arsenal dejjem kien deċiżiv fil-logħbiet kontra Chelsea, meta kien ma' Chelsea dejjem kien deċiżiv fil-logħbiet kontra l-Arsenal u llum sab doppjetta bix-xorti illi ukoll rebħithom id-derbi u ukoll fetħet nistgħu ngħidu l-kampjonat bera issa. Jiġifieri plejer ieħor fil-fema tiegħek instrumentali fir-rebħa Milanista llum kien Manjan illi ġab diversi saves speċjalment fl-ewwel taqsima fejn kien hemm ukoll mument fejn stajna anki morna 2-3 minn fuq. Għaddiri mertu wkoll il dan il-gowler kbir illi anki matul l-istaġun rajnieh jimpressjona. Jiġifieri u ser saqsuni u l-Inter hawnhekk se niġu għall-kapitlu tad-dubji għax orajt faċli tirbaħ bir-rispett kollu mat-Torino, mas-Salernitana, mal-Bologna, mal-Verona, mal-Udinese, imma il-logħbiet li jiddeterminaw il-kampjonat huma daw il-konfronti diretti. Jien mhu ħansemmi xejn, kull ma se nsemmi eżempju wieħed biss. Staġun 2002-2003 anki l-istaġun ta' qabel dak il-famuż staġun ta' 5 Maġġo l-Inter kienet tirbaħ il-logħbiet kollha maż-żgħar u mbagħad bej Milan, Roma, Lazio u Juventus ma konniex nirbħu logħba waħda u swewna l-kampjonat. Din is-sena kull ma rbaħna minn daw kollu ġiex logħbiet jidirli ma Naplu ma Roma ma bqija mal-Juventus ġibna dro apparti li rbaħna s-Superkoppa ma daw dro u telfa dawn huma l-logħbiet li ma tistax titlef għax issa il-pressjoni qiegħda kollha fuq l-Inter u issa l-ġimgħa d-dieħla rridu ninżlu ġo Napli fil-ground fejn mhux li għandna xi rekord sabiħ. Konna sfortunati illi l-aħjar plejer li kellna fil-ground weġġa u għalhekk kellu jinbidel, qed nirreferi għal Ivan Perisic li wkoll skura gow sabiħ. Imma weġġa aħna l-ewwel ħsibna li kienet xi ħanuża l-kelma ċoċata ta' Inzaghi imma anki minn konfermi li ħadd mingħand nies li kienu f'San Siro fosthom il-YouTuber Taljan Bjapri illi miegħu wkoll għandi ċertu kuntatt ikkonferma li Perisic weġġa għal daqstant kellna nibdluh. Il-bidla ta' Çalhanoğlu kienet naqra question mark ukoll fil-fema tiegħi. Nifhem li Inzaghi forsi kellu bżonn jiġġestixxi ftit il-bidliet imma
swew qares ħanejdu hekk għax imbagħad il-bidla ta' Di Marco kienet ħażina u ovvjament ġara li ġara. Qed naraw ukoll il-Sean Gadbal dak kienu li ġustament qiegħed jifraħ bir-rebħa tat-tim tiegħu, Voldieri proset, issa naraw kif se jkompli l-andament tal-istaġun bejna u bejnkom. Jiena fil-fema tiegħi u dukol qed nindirizza sew il-parti ta' Interisti kif ukoll il-Milanisti li qed isegwuna nemmen li l-affari skudetto se tkun bejn l-Inter u l-Milan din is-sena, Voldieri. In-Napli jistgħu jidħlu biss jekk jirbħu kontrina u kontra l-Milan. Mill-bqija, ifimni, ma tantx hemm xi żid. Forsi fit-tinħaf waqajna iżjed mill-li kien mistenni li Swit Ares kien hemm ukoll fil-gow tal-1-1 episodju dubjus fuq Sanchez illi seta kien fawl ukoll għaliex tajjeb li nsemmuh kif anke semmih Inzaghi fil-konferenza stampa. Hija ma tantx hemm xi tgħid fuq il-logħba tal-lum. Issa inħarsu lejn il-logħba li jmiss li ser tkun il-logħba bejn Inter u Roma tal-Koppa Italja nhar it-tlieta li ġej, fejn ovvjament importanti li nirbħu ħalli nkomplu navvanzaw fuq dik il-kompetizzjoni qabel ma mbagħad ninżlu Napli ħanaraw se jiġri l-ġimgħa d-dieħla. Jiena lista se naqaf hawnhekk naħseb dak li kelli xi ngħid qedtu l-appuntament max-xandirit tal-Kamra Sportiva se ser ikun nhar it-tnejn li ġej fejn għal darba mhux se nkun jien imma se jkun Mark Xkembri li ħajamel il-videolog fil-programm Verdet Finali fejn fiha Mark se jkun qed jitkellem fuq it-tazza tan-Nazzjonijiet Afrikani li wasal biex tispiċċa f'dan il-weekend u kol se nkomplu naġġornawkom fuq futbol lokali kif ukoll fuq il-tazza tad-dinja tal-anzjani tad-darts. Iżjed tard il-lejla jkollkom l-aġġornament fuq dak li kien hemm illum ġewwa Perfleet. Ħaqmel bija, ifhimni. Il-lejt tajjeb il-kulħadd. L-appell il-ħut il-Intersti issa huwa nibqgħu wara t-tim nisperaw li sew Inzaghi u sew il-plejers nitalmu mill-iżbalji li ħadna f'din il-logħba biex ma nirrepetuhomx għax issa ovvjament il-pressjoni qiegħda kollha fuqna. Il-lejt tajjeb il-kulħadd u bħal dejjem Forza Inter. Ciao.